F'konferenza stampa bit-tema Ngħixu s-suċċess, is-Segretarji Parlamentari Deo De Battista u Silvio Xkembri taw rendikont tal-miżuri mwettqa mill-baġit għal din is-sena. Is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista qal li fost il-miżuri implementati twaqqaf qafas regolatorju stabilit mill-Awtorità tal-Mediċini li permezz tiegħu prodotti ta' kannabis għall-użu mediku setgħu jibdew jinxtraw mill-pazjenti mill-ispiżeriji lokali. Qal li l-Awtorità wettqet ukoll spezzjonijiet f'siti li jimmanifatturaw il-kannabis f'pajjiżi terzi bħal Kanada u dawn se jkomplu wkoll f'faċilitajiet ta' produzzjoni tal-kannabis għal skopijiet mediċinali f'Malta. Stqarr kif permezz ta' akkademja l-Awtorità qed issaħħaħ it-taħriġ għal professjonisti kemm fuq il-kannabis mediċinali kif ukoll fuq oqsma oħra fejn jidħol l-apparat mediku. Hija l-intenzjoni tagħna li bħalma qed nistabbilixxu jew aħjar stabbilixxejna ruħna f'dak li għandu x'jaqsam mal-medical cannabis l-istess bħala regolazzjoni kif ukoll assessment fuq medical devices insiru awtorità mondjali. Is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji Silvio Xkembri stqarr li din is-sena twettqu miżuri li saħħew l-irwol tar-regolatur finanzjarju kif ukoll l-awtonomija u l-indipendenza tal-MFSA dan hekk kif issa l-finanzjament u r-reklutaġġ qed jiġu deċiżi direttament mill-awtorità. Semma li matul is-sena saru bosta sforzi biex ikunu esplorati n-niċeġ ekonomiċi ġodda fosthom dak tal-intelligenza artifiċjali dan wara li daħlu fis-seħħ liġijiet dwar id-DLT u l-blockchain. Aktar minn hekk semma t-tnedija tal-viżjoni għall-esports u l-iżvilupp tal-lob diġitali bil-mira li din l-industrija tikber b'1% tal-prodott domestiku gross u toħloq 3,000 impjieg ġdid ta' kwalità. Qed nibnu ekosistema b'saħħitha li allura investitur ikollu iktar minn raġuni waħda għal fejn jiġi f'pajjiżna u dak li qed nagħmlu bil niggarantixxu futur għall-ekonomija tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.